Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal This is the new Sciator Rona. At Continental Cars. For the love of food, Golden Drop. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Omna Malta u diġà qegħdin Sqallija. Illum ħanħodkom miegħi f'belt Siċiljana li għandha l-laqam l-Ombelico della Sicilia, iż-Żokra ta' Sqallija. Għax ħankunu qegħdin eżattament fiċ-ċentru tal-gżira. Belt li qiegħda kważi 1200 km l fuq mill-livell tal-baħar. Illum ħanħodkom miegħi Enna. Min Pozzallo ser naqbad it-triq tiegħi għal Enna. Ser insuq fuq ir-rotta li toħodni miċ-ċentru tal-gżira ta' Sqallija. Kollox ser insuq madwar 2 u nofs. Teżisti rotta iqsar ta' inqas minn 2 li tieħdok min-naħa ta' Serakuża u Katania għal Enna. Però r-rotta li għażilt jien dik li ssuq miċ-ċentru ta' Sqallija hija aktar pittoreska. Ħansuq fil-qalba ta' Sqallija u ħangawdi veduti mill-isbaħ tal-kampanja u nsuq minn irħula awtentiċi u bliet storiċi biex finalment nasal għad-destinazzjoni tiegħi. Enna. Enna, il-Belveder ta' Sqallija. Belt imlaqma l-Ombelico di Sicilia, iż-Żokra ta' Sqallija, għax tinsab eżattament fiċ-ċentru tal-gżira. Enna hija belt mimlija storja, mibnija fuq għolja, eżattament 1196 metru l fuq mill-livell tal-baħar. Enna hija belt magħrufa tradizzjonijiet u ċelebrazzjonijiet mimlija kultura. Ir-reġjun joffri wkoll natura mhux mittiefsa. Waqt Knockabout Sicilia ser nesploraw l-eruq antiki ta' din il-belt, mir-rwol strateġiku tagħha fl-istorja ta' Sqallija sal-veduti mill-isbaħ, l-arkitettura medjevali u l-kulturi lokali vibranti li għadhom jaffaxxinaw lill-viżitaturi u storiċi. Jekk intom bħali tippreferu żoni li ma jkunux daqshekk popolari mat-turisti, Enna definittivament tot għalikom. Għalkemm belt u reġjun li għandhom ħafna x'joffru huma wisq inqas iffullati miż-żoni kostali ta' Sqallija u għalhekk ituk vera toma awtentika Siċiljana. Punti ieħor interessanti dwar Enna huwa li minħabba li din il-belt qiegħda eżattament fiċ-ċentru tal-gżira ta' Sqallija tista' tintlaħaq b'mod faċli meta inti tkun qiegħed fuq il-kosta f'satejn jew inqas sewqan. Jekk inti ħatażel li tqatta' numru ta' ġranet fi Sqallija, tista' tażel li Enna tkun il-bażi tiegħek għax imbagħad minn hawnhekk huwa faċli sabiex tilħaq il-kumplament tal-gżira fi ftit ħin sewqan fi ġranet differenti tal-vakanza tiegħek. Iċ-ċentru storiku ta' Enna huwa taħlita affaxxinanti ta' arkitettura medjevali u barokka. Jinsab fuq platoli u joffri veduti panoramiċi tal-kampanja tal-madwar. It-toroq dojqu mawġin ta' Enna huma mżejna b'bini storiku, knejjes u pjazza żgħar li jqanqlu sens qawwi ta' storja. Enna hija magħrufa wkoll għall-wirt kulturali tagħha bit-tradizzjonijiet qawwija ta' ċerimonji u purċissjonijiet reliġjużi. Wieħed mill-iktar siti storiċi importanti f'Enna huwa Castello di Lombardija, fortizza ta' żmien Normanna, b'veduti mill-isbaħ u torrijiet imponenti. Castello di Lombardija huwa wieħed mill-akbar u l-aktar kastelli importanti fl-Italja. L-oriġini tiegħu tmur lura għas-seklu 9 matul il-ħakma qarbija ta' Sqallija, meta l-istruttura oriġinali kienet fortizza biss. Ħafna mill-istruttura attwali tiegħu eventwalment inbniet minn Normanni. Huma espandew il-kastell fis-seklu 11 u baqgħu ikabru l-istruttura sas-seklu 13 taħt Federico II ta' Aragona. Minn fejn oriġina l-isem ta' dan il-kastell, Castello di Lombardija, fil-kodba tal-istorja ssib diversi raġunijiet u stejjer. F'ċertu kodba tal-istorja ssib li l-isem ingħata minħabba li n-numru ta' rajja mir-reġjun ta' Lombardija kienu għenu lin-Normanni sabiex jikkonkwistaw dan ir-reġjun. Stejjer oħra f'kodba differenti jgħidu li hawnhekk kien hawn stazzjonati numru ta' truppi mill-Lombardija u għalhekk ingħata l-isem Castello di Lombardija.
Dan il-kastell kellu importanza militari sinifikanti minħabba il-pożizzjoni strateġika tiegħu. Il-pożizzjoni elevata tiegħu għamlitu fortizza kważi impossibbli biex tittieħed mill-għadu u ntuża bħala punt difensiv matul diversi perjodi, inkluż matul il-ħakma Arbija, Normanna u Spanjola. Ma dan il-kastell hawn numru ta' stejjer u leġendi marbuta, anke minħabba l-fatt li taħt l-art dan il-kastell għandu numru ta' mini u kantini kbar li fihom tul is-sekli jingħad li nstabu diversi teżori. Waħda mill-istejjer storiċi l-iktar rinomati hija l-istorja tar-Reġina Eleonora li kienet tiġi l-mara ta' Federiku II ta' Aragona li jingħad li minħabba tfixkil politiku fis-seklu 14 hija kienet sabet refuġju u inħbiet f'dan il-kastell. Illum Castello di Lombardija huwa attrazzjoni turistika ewlenija għal dawk li jżuru Enna. Illum dan il-kastell jintuża għal diversi avvenimenti kulturali u kunċerti. Il-bitħa kbira tiegħu, magħrufa bħala Pjazza d'Armi, tidduża spiss għal spettakli fil-beraħ. Mill-Castello di Lombardija fenna l-veduti huma tal-għaġeb. Tista' tara pajsaġġ wiesa tal-kampanja mħadra ta' Sqallija u f'ġranet ċari l-imponenti vulkan Etna fl-isfond. Din il-pjattaforma toffri ħarsa mill-isbaħ lejn il-varjetà ta' pajsaġġi tal-gżira, imżejna birħula u djar tal-imbit mill-aktar ħelwin. Ħamorru għal-waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura ħankomplu nesploraw fl-imkien iċ-ċentru storiku ta' Enna. Knockabout jirringrazzja lil Light over the seas with Virtu Ferries. Qiegħed fiċ-ċentru storiku ta' Enna, eżattament fiċ-ċentru tal-gżira ta' Sqallija. Dan ta' warajja huwa Duomo, magħruf ukoll bħala l-Katedrale di Santa Maria Santissima della Visitazione. Dan il-katedral mill-isbaħ imbena fl-aħħar tas-seklu 14 wara nar erret knisja preċedenti fuq l-istess art. Il-bini tal-katedral beda madwar is-sena 1307 taħt il-ħakma ta' Federiku II ta' Aragona u tlesta fuq diversi deċenji. U għalhekk il-bini juri taħlita ta' stil gotiku, rinaxximentali u barokk minħabba li l-kostruzzjoni ħadet fit-tul u saru diversi rinnovazzjonijiet matul is-sekli. Fuq ġewwa, il-binja hija mmarkata minn kolonni kbar, soqfa tal-injam dettaljati u xogħol dettaljat ta' stukko, partikolarment fl-istil barokk. In-nafa prinċipali għandha saqaf tal-injam b'diżinji dettaljati. F'dan id-Duomo issib ħafna xogħlijiet artistiċi reliġjużi, inkluż altar importanti dedikat lil Verġni Marija. Il-katedral huwa mżejjen bi freski u skulturi li jmorru lura għal perjodi storiċi differenti. Dan il-katedral huwa dedikat għal Madonna della Visitazione li hija l-patruna ta' Enna. Hawnhekk il-festa tiġi ċelebrata kull 2 ta' Lulju ta' kull sena. Id-devozzjoni għal Madonna della Visitazione mill-poplu ta' Enna toħodna lura għas-seklu 12, meta r-reġjun kien inħakem mill-epidemija tal-pesta. In-nies dak iż-żmien kienu daru għal protezzjoni tal-Madonna della Visitazione sabiex tipproteġihom u teħlishom mill-epidemija. La darba l-epidemija għaddiet b'sens ta' gratitudni, in-nies ta' Enna iddeċidew li ta' kull sena jibdew itellaw ċelebrazzjonijiet kbar fġieħ il-Madonna della Visitazione, tradizzjoni li għadha tgħix sal-lum. Il-qofol tal-festa hija l-porċissjoni solenni fejn l-istatwa tal-Madonna tinġar fit-toroq ta' Enna. L-istatwa hija skultura tal-injam impressjonanti tal-Verġni Marija li qiegħda żomm it-Tarbija Ġesu, imżejna bil-bies elaborat u ġojjelli. Eluf ta' devoti u nies tal-lokal jieħdu sew dil-porċissjoni. L-istatwa tinġar minn nies mixin ħafja bħala sinjal tad-devozzjoni. Ħafna parteċipanti iġorru xemat, joffru talb jew jilbsu l-bies tradizzjonali bħala sinjar ta' ratti l-ħajr lil Madonna għal grazzi li rċevew.
Il-festa tal-Madonna della Visitazzjoni mhijiex biss espressjoni ta' vidi reliġjuża, però hija veru espressjoni tal-kultura Siċiljana kif ukoll l-identità tal-poplu ta' Enna. Għal ħafna individwi l-ġranet tal-festa huma ġranet ta' riflessjoni personali, ratti l-ħajr u ċelebrazzjoni. Il-Monsu kienu koki rinomati ħafna drabi tan-nisel Franċiż. Kienu jkunu impjegati minn familji aristokratiċi minħabba l-kapaċitajiet li kellhom li jitrasformaw platti sempliċi Siċiljani f'kapolavur kulinarju. Matul is-snin fis-santwarju ta' Papardura ġew immarkati numru ta' mirakli rimarkabbli. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal This is the new Site Arona. At Continental Cars. If it's bacon, it's Fior di Vita. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal This is the new Site Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Jekk intom bħali tippreferu żoni li ma jkunux daqshekk popolari mat-turisti, Enna definittivament tot għalikom. Wieħed mill-iktar siti storiċi importanti f'Enna huwa Castello di Lombardija, fortizza ta' żmien Normanna. La darba l-epidemija għaddiet b'sens ta' gratitudni, in-nies ta' Enna iddeċidew li ta' kull sena jibdew itellgħu ċelebrazzjonijiet kbar fġieħ il-Madonna della Visitazzjoni, tradizzjoni li għadha tgħix sal-lum. Qiegħed fiċ-ċentru storiku ta' Enna 1200 metru il fuq mill-livell tal-baħar. Belt li għandha ħafna storja, kultura kif ukoll arti x'toffri, però fuq kollox veduti panoramiċi spettakolari. Laqja Enna ma nistax ma nlaqqakomx mal-ħabib tiegħi Giuseppe Pirerra u t-tifel tiegħu Gabriele li l-passjoni kbira tagħhom għall-kċina Siċiljana għamluha professjoni. Giuseppe bena reputazzjoni għal platti tradizzjonali b'laqxa moderna, platti bil-ħut u laħmijiet. Gabriele wiret l-entużjażmu u l-attenzjoni għad-dettall ta' missieru. Flimkien joffru lil mistiedna toma awtentika ta' sqallija, iċċelebrata permezz tal-aromi lokali u tradizzjonijiet tal-familja. Giuseppe, da tutti i piatti sul vostro menù, qual è il tuo preferito? Il mio preferito è il controfiletto all'ennese, che è un piatto molto vecchio, è una carne di manzo locale. Il-passjoni għal-kċina Siċiljana, Giuseppe wirita minant missieru Gaetano. Gaetano beda t-taħriġ kulinari tiegħu meta kien għadu tfal. Jaħdem f'diversi bars u ristoranti ta' żona, iżda fuq kollox jaħdem fi djar barunali għal familji sinjuri. Kien hawnhekk li Gaetano, Missier Giuseppe, tallem is-sigriti gastronomiċi tal-prestiġjuż Monsu. Il-Monsu kienu koki rinomati ħafna drabi tan-nisel Franċiż. Kienu jkunu impjegati minn familji aristokratiċi minħabba l-kapaċitajiet li kellhom li jitrasformaw platti sempliċi Siċiljani f'kapolavur kulinarju.
Dawn kienu jkunu impjegati mill-familji aristokratiċi sabiex jimpressjonaw il-mistiedna tagħhom. Nonno Gaetano li jiġi missier Giuseppe huwa magħruf li irnexxielu jgħaqqad l-arfien li kien ġab mingħand il-Monsu mal-kreattività personali tiegħu biex trasforma pjatti tradizzjonali Siċiljani fi kreazzjonijiet uniċi. Ta' minn ngħidilkom li l-familja Pirrera hawnhekk fenna huma rinomati li kull persuna distinta li żżur din il-belt dejjem jażlu li jieklu minn taħt idejhom fost l-oħrajn Placido Domingo, Katja Ricciarelli, Beppe Grillo, Pino Daniele u ħafna oħrajn. Issa imiss il-ħin tiegħi l-induq dan il-kapolavur ta' platt li għandu qudiemi. U wara din li klambat ħammorru nżuru post mill-iktar spiritwali hawnhekk fenna, is-santwarju ta' Pappardura. Knockabout jirringrazzja lil Light over the seas with Virtu Ferries. Is-santwarju ta' Pappardura huwa ġojjel spiritwali ta' Enna. Joffri l-opportunità lil viżitaturi li esperjenzaw il-konnessjoni profonda bejn in-natura u l-fidi. Dan is-santwarju imbena f'ġemp ta' muntanja. Ilu meqjus bħala post ta' devozzjoni mis-seklu 17. Bin-nies tal-lokal jinġabru hawnhekk sabiex jitolbu lil Madonna ta' Pappardura. Dan is-santwarju għandu post speċjali ħafna fil-qalb tan-nies tal-lokal minħabba is-sinifikat storiku, reliġjuż u arkitettoniku tiegħu. Is-santwarju imbena b'rispett għal Madonna ta' Pappardura, figura reliġjuża li tgawdi rispett kbir fir-reġjun. Għal sekli sħaħ hawnhekk pellegrini kienu jiltaqgħu għal konsolazzjoni spiritwali u interventi mirakolużi. Il-post tas-santwarju huwa partikolarment speċjali peress li huwa mibni ġo ġemp ta' muntanja. Il-binja tinkludi erin naturali u formazzjonijiet tal-blat. Fil-passat, qed nitkellmu fis-seklu 17, fi Sqallija ta' spiss komunitajiet ta' eremiti jew Kristjani bikrin kienu jażlu li joqogħdu f'postijiet remoti u naturali u jagħtu lok għal sens ta' qdusija u spiritwalità lil dawn iż-żoni remoti. Id-disinn arkitettoniku tas-santwarju huwa taħlita affaxxinanti ta' elementi naturali u elementi maħluqa mill-bniedem. L-istruttura nnifisha hija integrata mal-wiċċ naturali tal-blat u toħloq atmosfera simili għal dik ta' grotta li jagħtiha kwalitajiet mistiċi. Il-Knisja tidher qisha tfeċċ mill-blat. Parti ta' ġewwa tal-Knisja maqtuha direttament fil-blat tal-madwar. Dan l-istil arkitettoniku jagħmel is-santwarju jidher isu parti minn natura nnifisha. Matul is-snin fis-santwarju ta' Pappardura ġew immarkati numru ta' mirakli rimarkabbli. Apparti minn hekk, il-Madonna kemm il-darba intervjeniet sabiex tipproteġi lin-nies ta' Enna minn diversi diżastri naturali kif ukoll epidemiji. Dawn il-mirakli kontribwew għad-devozzjoni kontinwa lejn il-Madonna u r-rwol tas-santwarju bħala post ta' tama u fejqan. L-ambjent seren tas-santwarju flimkien ma' sensazzjoni li wieħed ikun imdawwar min natura isaħħaħ is-sens ta' preżenza divina għal ħafna pellegrini. Il-lokalità remota tas-sit u l-konnessjoni intima tiegħu mal-pajsaġġ naturali jagħmluh post ideali għal kontemplazzjoni, talb u spiritwalità. Waqt il-mawra tiegħi fenna sissa kelli ċans inżur siti storiċi u siti spiritwali notevoli f'din il-belt. Apparti minn hekk ukoll kelli ċ-ċans induq x'kapaċi isajru n-nies tal-lokal għax imlejt żaqq ukoll. Il-mawra tiegħi fenna llum tieqaf hawnhekk, però fadalli x'nesplora. F'Knockabout Sicilia li jmiss ser issibuni qalb in-natura, ser issibuni lago Pergusa, lak naturali f'din il-belt, Enna. Niltaqgħu għal Knockabout Sicilia li jmiss. Saħħa!
Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal This is the new site around. At Continental Cars. Koliosh authentic Greek yogurt. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement.